kemm il-kamra tal-banju għandkom? Żgur li mill-inqas waħda. Anzi, ħafna djar għandhom tnejn. Illum uħut għandhom l-ansuit. Kamra tal-banju ma ġemp il-kamra tas-sodda li litteralment tfisser dik li segwi. Imma milux wisq ma kienx il-każ, aw Malta sa 40 sen ilu kont issib minn kien qed m'għandux kamra tal-banju ġod-dar. Fil-fatt, is-suċċess tal-kamra tal-banju tista' tgħid li sar possibbli fis-seklu 20 mal-miġja tas-servizz neċessarju tal-ilma u d-dranaġġ. Fi żmien meta mhux kulħadd kien jaffordja li jdaħħa l-ilma li tinħasel kienet tkun kedda sħiħa. L-ewwel ridt tittella l-ilma x'aktarx minn bir, imbagħad ridt tissaħnu, timla l-banju taż-żingu u b'xi mod tinħasel. U warajk ħutek kollha. Kulħadd kien juża l-istess ilma allura u ma ttihomx tort dik il-kedda kollha. Terġa' il-banju kien jittieħed darba fil-ġimgħa biss, is-sibt, bil-les tal-ħadd. Din ta' darba fil-ġimgħa kienet għadha komuni mill-inqas sas-snin 70 u Malta u matul il-ġimgħa tinħasel fuq. Allura laqqas shower. L-idea tax-shower fil-fatt damet tikka ma daħlet fl-Ewropa. Il-ħaġa hi li l-idea tax-shower hija pjuttost waħda Amerikana u kien f'daw l-aħħar 20 sena li vera mxiet l-idea li jista' jkollok spazju dedikat biex tieħu biss doċċa fih. Vera li darba kien dnub tinħasel? Fi żmien il-Medjuevu, fil-perjodu ta' meta l-Knisja Kristjana kienet skrupluża u puritana, il-ħasil tal-ġisem kien meqjus dnub, pjaċir karnali. Fil-fatt, l-idea li tinħasel kienet bdiet tinqata, kien hemm min kien idum ma jinħasel sena. Sena bl-istess ħwejjeġ u fl-aħħar kienu jqaxruhomlu minn fuqu u jaħarqu kollox. Mijiet ta' snin sħaħ għaddew bin-nies miex jelemmulaw bintejjen qawwija, mottija biss bil-fwieħa, anzi sikwiet kienu jżommu maktur mamneħirhom biex ma jħossomx ħażin bl-intina ta' ħadd ieħor. Issa tiskanta għax qabel il-Medjuevu l-affari bil-kontra kienet. Fi żmien l-Imperu Ruman, pereżempju, u għal mijiet ta' snin wara, l-ilma kien meqjus xi ħaġa li tagħmilek tajja pas-saħħa, xi ħaġa li tfejqek fiżikament u anke spiritwalment. Tiskanta kif jinbidlu l-modi. Imbagħad, fi żmien ir-Reġina Vittorja, skoprew li jeżistu l-mikrobi u b'xorti tajba skoprew il-possibilità tal-plumbing. U tikka tikka daż-żewġ affarijiet reġgħu bidlu kollox. Filli l-banju taż-żingu fil-kċina u t-tojlet fl-aktar parti remota tal-ġnien ħalli ma jintinx, filli sar jagħmel sens li kollox jitpoġġa f'daqqa f'kamra waħda ħalli l-ilma tad-deħ kollu għal ġodik il-kamra. Immaġina se tagħmel kamra tal-banju ġdida f'Jamanta. X'e trid tagħmel? L-ewwel nett, appuntu, dement li m'intix biħsiebek tqandel il-bramel kif kienu jagħmlu qabel, tittgħaddi l-ilma. Bażikament, l-ilma li jidħol jista' jkun kiesaħ jew sħun. Il-kiesaħ jiġi mit-tank ta' fuq il-bejt u sħun jew jiġi dritt mis-sowler. Jew jekk m'għandekx, l-istess pipe tgħaddi minn ġol water heater u saħnu fil-kamra tal-banju stess. U kull fejn jidħol l-ilma, trid katusa jew pipe biex joħroġ. It-tieni pass, trid il-madum, mal-art u anke mal-ħajt. Peress li fil-kamra tal-banju jittajjar ħafna ilma u peress li jkun hemm ħafna fwar, ħaġa prattika li jkollok il-madum mal-ħajt jew almenu ma' parti mill-ħajt. Għall-kmamar tal-banju popolari ħafna kuluri ċari bħall-ilma u temi ta' mewġ, però dal-aħħar daħal moda ħafna il-kannella u anke l-aħmar. Jekk trid, tista' tagħmel ħċieċ jew mera biex tvarja ftit. Il-mirja fil-fatt ikabrujilek il-kamra tal-banju. Jekk sa tagħmel xi heater jew xi virga biex issaħħan ix-xugamani jew anke xi plakka biex tqaxxar, allura ħsbilha minn qabel ħalli jagħmlulek xi ħaġa tajba għall-kamra tal-banju u ma tieħu xokk. Imbagħad iċ-ċeramika, il-friskatur, it-toilet, il-banju, il-bideh u fl-aħħar l-aċċessorji, għas-sapun, għax-xugaman u għal kull xorta ta' kumdita oħra li trid f'kamra tal-banju moderna. X'differenza mill-banju tas-singu?